F'Xatt it-Tiben ġie inawgurat l-akbar bastiment tal-Forzi Armati ta' Malta, il-P-71. Dan il-bastiment imbena fl-Italja u twil 75 metru u tiflaħ ekwipaġġ ta' bejn 40 u 60 persuna. Il-lanċa fissret investiment ta' 53 miljun euro b'kofinanzjament minn fondi Ewropej ta' 36 miljun euro. Il-Kap-Mandant tal-Forzi Armati ta' Malta Clinton O'Neill għall-inaugurazzjoni ta' dan il-bastiment huwa importanti, hekk kif din tingħaqad mal-ħidma li ssir mill-Armata mhux biss fuq il-baħar imma wkoll fuq l-art u fl-ajru. Huwa qal li dan il-bastiment huwa tal-ogħla kwalità u modern u għandu il-faċilità biex fuqu jinżel helikopter. Il-Kap-Mandant O'Neill qal li dan il-bastiment se jkun qed iżid aktar sigurtà fl-ibħra Maltin, hekk kif se jsaħħaħ l-iskwadra marittima tal-Forzi Armati waqt li tkun qed tissolvelja il-kosta ta' Malta. Huwa l-ikbar investiment kif għadna li għamilna dal-aħħar ftit snin hija patrol boat, offshore patrol vessel modernizzata ħafna, jiġifieri għandha kull tip ta' komunikazzjoni fuq kull tip ta' multi-role, dak li sejjaħ multi-role vessel biex ikunu nistgħu nużawh. Għandha żewġ dinghies ukoll ta' 9 metri l wieħed fejn dawn jistgħu jintużaw għal ħafna xogħol, speċjalment għax-xogħol tattiku. Minnaħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri għalli din hija waħda mill-isbaħ ġranet għall-Forzi Armati ta' Malta u turi biċ-ċar il-fiduċja li għandu l-Gvern fil-forzi dixxiplinati. Il-Ministru Camilleri semma il-ħemel ta' investiment li sar fil-Forzi Armati fosthom fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom, l-investiment fit-taħriġ tagħhom u f'aktar għodda moderna għal waqt ix-xogħol tagħhom. Dan huwa gvern li kontinwament qiegħed jinvesti bla preċedent fil-forzi dixxiplinati ta' pajjiżna. Kemm fl-investiment fil-ħaddiem, kundizzjonijiet, salarji aħjar għal ħaddiema kollha, però anke fl-għodda li huma jużaw. Il-P-71 huwa l-akbar investiment mhux biss li qatt sar fil-Forzi Armati ta' Malta, iżda anke fil-forzi dixxiplinati kollha nitkellmu fuq valur ta' 53 miljun euro. Huwa sostna li dan il-bastiment se jsaħħaħ il-ħidma ta' dan il-korp dixxiplinat. Dan il-bastiment se jagħti kapaċitajiet lil pajjiżna li sallum ma kenniex. U allura huwa investiment importanti ħafna għal din l-iskwadra importanti ħafna tal-Forzi Armati ta' Malta, anke fid-dawl li Malta hija gżira imdawra bil-baħar u l-impenn tagħna huwa li nkomplu ninvestu fihom għaliex żgur dak li jitolbu minnha mhux biss daw il-ħaddiema iżda anke l-poplu Malti u ġid. Preżenti wkoll għall-inaugurazzjoni kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Silvio Xkembri u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet.